Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Meta ntmid Ġesu, minnek tnislet il-ħajja l-umanità u nfetaħ baħar ta' ħniena d-dinja kollha. O għajn tal-ħajja, ħniena divina bla qis, imla d-dinja kollha u ferra lilek innifsek fuqna. Semmijaw il-grazzi li tixtieq u tlobu mal-merti tal-passjoni tal-Mulej Ġesu. O demmu ilma li ħriġtu mill-qalb ta' Ġesu bħala għajn ta' ħniena lina, jiena nafda fik. Amen. Inkomplu billi nitolbu flimkien il-kurunella tal-ħniena divina. Waqt it-talb tal-kurunella huwa importanti li nimmeditaw fuq il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Ejja nkomplu nofru l-intenzjonijiet tagħna. Waqt din it-talba ninaqdu mal-om tagħna tas-sema u ma' Santa Faustina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna tnubietna bħalma aħna naħfru lil minuħa ati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib imma ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Jiena nemmen falla il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, u f'Ġesu Kristu ibnu wieħed Sidna li kien ikkonċeput mill-Ispirtu Santu u twilet minn Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, miet u difnuh. Niżel il-limbu mat-telet jum qam minn bejn l-imwiet, tela smawiet u jgħid fuq in-naħa tal-lemin Alla l-Missier li jista' kollox. Min hemm għandu jiġi biex jagħmel il-ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-mafra ta' dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu.
ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Amen. Talba lil Ġesu ħanin. O Ġesu ħanin, aħna nemnu fik u nafdaw fik. Ejna li xaħna d-dajfa u blaħila. Għatina l-grazzja li nwaslu l-bnedmin kollha biex jarfuk u jħobbuk. U mimlin fiduċja fil-kobor blaqis ta' mħabtek, aħna nkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ħażen li hemm fina u fid-dinja kollha, għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' ruħna. Amen. Litanija tal-ħnina divina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana.
Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Ħnina divina li ħriġt minn dan il-missier. Jiena nafda fik. Ħnina divina l-akbar attribut ta' Alla. Jiena nafda fik. Ħnina divina misteru li ħadd ma jista' jifmu. Jiena nafda fik. Ħnina divina għajn li ħarġet mill-misteru ta' Trinità qaddisa. Jiena nafda fik. Ħnina divina li l-ebda moħħ tal-bnedmin jew tal-anġli ma jista' jifmek. Jiena nafda fik. Ħnina divina li minna tiġi kull ħajja u għena. Jiena nafda fik. Ħnina divina aqwa mis-smowwiet. Jiena nafda fik. Ħnina divina għajn ta' mirakli u eġubijiet. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tħaddan il-ħolqien kollu. Jiena nafda fik. Ħnina divina li nżilt fl-art fil-persuna tal-Verb inkarnat. Jiena nafda fik. Ħnina divina li ħriġt mill-ġerħa miftuħa tal-qalb ta' Ġesu. Jiena nafda fik. Ħnina divina miġbura lina fil-qalb ta' Ġesu, mod speċjali għal mitimbin. Jiena nafda fik. Ħnina divina fit-twaqqif tal-Ewkaristija. Jiena nafda fik. Ħnina divina fit-twaqqif tal-Knisja mqazza. Jiena nafda fik. Ħnina divina fis-sagrament tal-Mamudija. Jiena nafda fik. Ħnina divina fil-ġustifikazzjoni tagħna permezz ta' Ġesu Kristu. Jiena nafda fik. Ħnina divina li seħħibna tul ħajjitna kollha. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tħaddanna l-aktar fis-sija ta' mewtna. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tatina l-ħajja li ma tintemx. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tkun magħna f'kull ħin ta' ħajjitna. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tħarisna min-nar tal-infern. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tidher fil-konverżjoni tal-mitimbin l-aktar stinati. Jiena nafda fik. Ħnina divina li l-anġli jistaġbu biha u l-qaddisin ma jistgħux jifmuha. Jiena nafda fik. Ħnina divina li ħadd ma jista' jifmek fil-misteri kollha ta' Alla. Jiena nafda fik. Ħnina divina li terfana minn kull miżerja tagħna. Jiena nafda fik. Ħnina divina għajn tal-għena u l-ferħ tagħna. Jiena nafda fik. Ħnina divina li mix-xejn ġibtna fl-eżistenza. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tħaddan l-emejjel kollha ta' dejn Alla. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tinkuruna x-xogħol kollu tiegħu. Jiena nafda fik. Ħnina divina li fih aħna l-koll ninsabu mazza. Jiena nafda fik. Ħnina divina serħan ħelu għal-qlub imnikta. Jiena nafda fik. Ħnina divina tama waħdanija tal-erwieħ b'jisom maqtuħ. Jiena nafda fik. Ħnina divina mistriħ tal-qlub paċi f'kull biża. Jiena nafda fik. Ħnina divina għaxqa u fer kbir tal-erwieħ qaddisin. Jiena nafda fik. Ħnina divina tama kontra kull tama. Jiena nafda fik. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk muli. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk muli. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Qalb ħanina ta' Ġesu. Kebbes fina in-nar ta' mħabtek. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li l-ħnina tiegħek hija bla tmiem u t-teżor tal-mudrija tiegħek qatt ma jispiċċa. Ħares bit-tiba lejna u kattar il-ħnina tiegħek fina sabiex fil-mumenti tqal tal-ħajja aħna ma naqtawx qalbna u lanqas nibżaw. Imma b'fiduċja kbira noqogħdu għar-rieda mqazza tiegħek li hija l-istess imħabba u ħnina bl-istess Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.